il-ħadd it-tajjeb. Illum 16 ta' Awwissu nilqakom għal Quddiesa tal-20 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-Kappella dedikata lil Santa Marija Maddalena fuq l-irdum ta' Ħad-Dingli. Jiċċelebra din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Fjum il-mulej ejjew nitolbu biex il-qalb tagħna tkun mimlija bit-tama. Anke f'mumenti diffiċli il-mulej juri lilu nnifsu bħala dawl ħanin li jimla l-eżistenza tagħna, ħajjitna bil-paċi u l-ferħ tiegħu. Ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa f'jum il-mulej. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja Sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għandna u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu. Il-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej, żommu is-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dalwaqt feġġ. U li til-frustier li jintrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkunu għaddejja tiegħu. Kull min iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ il-fil-patt tiegħi lil dawn iwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nerfaħħhom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu jogħġbuni telgħajn minn fuq l-artal tiegħi għax dari dar it-talb tissejjaħ għall-popli kollha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien ifaħruk il-popli kollha u Alla. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jingħalfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek ngħidu flimkien ifaħruk il-popli kollha u Alla. Jitħennew il-ġnus u jgħannu bil-ferħ għax triġi l-popli bis-sewwa u ġnus fuq l-art inti tmexxihom ngħidu flimkien ifaħruk il-popli kollha u Alla.
ifaħruk il-popli Alla, ifaħruk il-popli kollha, iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ngħidu flimkien, ifaħruk il-popli kollha Alla. It-tieni qari mill-lettra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, issa ngħid lilkom il-pagani, sakemm jiena apostlu tal-pagani nibqa' nagħmel ġieħ lill-ministeru tiegħu, bit-tama li nqajjem lejra ta' ġensi u hekk insalva lil xuħud minnhom. Għax jekk it-tkeċċija tagħhom ġiebet il-biberija tad-dinja ma' Alla lill-ħuħ tagħhom mill-ġdid xi jkun ifisser jekk mhux ħajja mill-imwiet. Alla ma jreġġax lura d-doni u s-sejħa tiegħu bħalma fl-imoddi intom ma kontux tobdu lil Alla, imma issa sibtu ħniena tiegħu minħabba d-disobbedjenza tagħhom. Hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħniena li sibtu intom minn għandu. Ħalli issa huma jkoll isibu ħniena. Għax Alla ħalla l-kulħadd fil-jasar tad-disobbedjenza biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Il-kelma ta' Mulej. Ġesu dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u dufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Tir u Sidon u ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tajt. Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: eħles minna x'ġejja tajjat warajna. Immu qalilhom: ma ġewx mubgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: għajni mulej. U weġiba: mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-uljiet u tixħdu lill-ġriewi? Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn. Imbagħad wieġeb Ġesu u qalilha: mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Ġesu jitlaq il-Galilija u l-Udija li huma t-territorju tal-poplu ta' Iżrael u leħila lejn Tir u Sidon kienu żewġ tibliet fuq ix-xatt tal-Mediterran iħarsu lejna ġifieri u kienu wkoll bliet pratikament pagani. Ġesu jersaq lejn territorju li suppost huwa territorju ostili, li huwa territorju li m'għandux fidi fih, imma jersaq lejh. U toħroġ mara minn dawk l-inħawi, mara Kananija. I tindirizza l-Ġesu bħala bin David, semat minnu
u taf ukoll li huwa bniedem speċjali li ħareġ mill-poplu Ludi. U tgħidlu wkoll mulej. Għaliex tersaq lejh hija nkwetata ħafna għal binta. Binti għandha fiha xitan, madura ħafna. Is-silenzju ta' Ġesu jixxukjana x'aħna li Ġesu nafuh bħala dak li malli jara il-bżonn irressa idu lejn kull min qed jitolbu u jagħtih l-għajnuna. U din xi ħaġa mhux biss tixxokkjana ma nħossuha stramba. Ġesu stess dan il-mument qiegħed jipprova jifhem Alla l-missier xirid minnu. Meta id-dixxipli jippruvaw jgħidulu imma inti eħles midna għax dejqitna bil-Malti. Ma ġejtx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Dan il-mument Ġesu qed jirrifletti fuq il-missjoni tiegħu, qed jipprova jobdi l-missier, qed jipprova jifhem jekk għandux iwassal is-salvazzjoni tiegħu anke lil din il-mara Kananija, anke lil dan il-poplu pagan. It-talba tiegħu, it-talba ta' din il-mara li tirrappreżenta lilna aħna l-Maltin konna fl-istess sitwazzjoni fi żmien ta' Ġesu. Mhux għax maħniex illum ukoll. Ejni mulej. It-talba ta' din il-mara Kananija hija wkoll it-talba ta' kull wieħed u waħda minna. U Ġesu dan id-dialogu li waslinna l-Evanġelista Mattew juża titlu li il-poplu Ludi kien juża biex jirreferi għan-nies ta' Kanan u għall-pagani. Kienu jsejħulhom jew ġliewi jew klieb. U Ġesu jgħidilha mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u tixħtu lill-ġriewi. Aħna ma nafux hekk il-Ġesu. Ma nafux il-Ġesu juża kelma jibsa li il-mara Kananija kienet tifhem li kienet l-insult li bihom jinsulentawhom il-Lut. Ġesu kien ħada kontra għaliex safja u kulħadd dubbien bħalma ngħidu aħna l-Maltin. U b'xi mod f'dan id-dialogu hemm ukoll il-frustrazzjoni tiegħu għal dan il-kliem jiebes li l-poplu tiegħu stess kien juża għal ħaddieħor għax huma differenti, għax mhux magħna, għax mhux tal-istess reliġjon tagħna. Tifhmu li aħna ma tantx tbiddilna. Imma kemm hija għarfa din l-omm għax la għandha bint hija omm. Mhijiex biss mara Kananija, hija omm Kananija. B'umiltà kbira taċċetta l-fatt li jekk kienu jissejħu klieb u ġriewi. Ekku mulej tgħidlu. Iżda l-ġriewi ukoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. U Ġesu hawnhekk qalbu tinħall, jifhem li din il-mara bl-umiltà u l-fidi tagħha bl-imħabba lej binta madura fetħitlu l-missjoni tiegħu għall-ġnus kollha. Alla l-missier kellem lill-ibnu permezz ta' din il-mara. Li meta rat il-binta madura fittxet is-salvazzjoni għaliha u għall-binta. Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. Mhux ta' bxejn illum fl-ewwel qari il-Knisja twaslilna l-profezija sabiħa
ta' Iżajija. Dari dar it-talb għal popli kollha, mhux għal poplu ta' Iżrael biss, mhux għal dawk li jaħsbu li huma safjin u jistgħu iħarsu li ħadd ieħor bħala xi ġeru jew inkella dubbien kif ngħidu aħna. Imma il-koll mistednin nitlu fid-dar ta' Alla. San Pawl l-Apostlu missierna li ġi fostna meta aħna konna pagani ma waslinniex biss il-kelma ta' Ġesu imma anke il-fejqan tiegħu. Ma kellhomx il-fidi fl-Apostlu ta' Ġesu Publiu il-Protostana u l-abitanti kollha tal-Gżira li kellhom xi ħadd marid. Għallu mmorru għand dan ir-raġel li qed ikellimna fuq dan Ġesu għaliex qed iwaslilna il-fejqan. Il-mara Kananija tal-Vanġelu bl-umiltà u l-fidi tagħha tirrappreżentana l-koll. Jalla aħna nitalmu minna ma naqtgħux qalbna anke meta nħossu li l-mulej donnu tarrax, donnu ma jridx jaf bina. Ninsistu l-umiltà u l-fidi tagħna l-Alla mhux biss trattablu qalbu, imma tkellmu kemm għandna bżonnu u kemm nixtieħuh. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jgħinna nużaw il-kelma sabiħa ta' din il-mara minn Kanan. Mulej għenna. Dan il-momenti ibsin tal-pandemija, dawn il-momenti ta' violenza f'pajjiżi bħal Belorussja u l-ħerba li hemm fil-Libanu, f'tant postijiet oħra fid-dinja. Mulej għejna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-mulija tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-grazzja tal-fejqan. Mod speċjali l-fejqan u s-safa ta' qalbna biex ma nħarsu lejn ħadd b'sens ta' superjorità firħa, imma nifmu li aħna l-koll mistednin nitilgħu fuq il-għolja u fit-tempju tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u timlilna l-qalbna mis-spirtu ta' vera umiltà u fidi. Ejna mulej. U meta ma tismanix mill-ewwel, għatina l-grazzja nibqgħu inħabtu fuq il-bib ta' qalbek.
int li tajxu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, baqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek
biex naqduk. U miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed quddiem ta' Kristu. Tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Marija Maddalena u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna uridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li ninqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna int tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu tjiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Hekk naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Maddalena f'Ħad-Dingli magħrufa wkoll bħala l-Kappella tal-Irdum. Din tinsab madwar 6 kilometri l-bogħod mill-Imdina u mill-Knisja Arċipretali ta' Ħad-Dingli u kienet inbniet mill-ġdid fis-seklu 16 blottijiet tan-nies wara li ġarfet. Infakkarkom li l-insara, mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli, huma mistiedna jiċċelebraw jum il-mulej billi jattendu għal Quddiesa fil-waqt li jkomplu josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19, b'mod partikolari il-miżuri tad-distanza soċjali u l-użu tal-maskra jew il-vajżer. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.